Xeris Camilleri pulizija ta' 28 sena minħal qormi inżammet arrestata wara l-ġiet mixlija li għaddiet informazzjoni sensittiva lil terzi persuni fosthom lil Lilu King, il-Libjan implikat f'diversi każi. Quddiem il-Maġistrat Viktor Għaxa il-prosekuzzjoni spjegat kif bdiet tasal informazzjoni lill-pulizija li xi persuni li jaħdmu mal-iskwadra tal-pulizija kontra droga bdiet tgħaddi xi informazzjoni sensittiva dwar operazzjonijiet tal-pulizija lil terzi persuni f'dawn l-aħħar xhur, possibilment anka f'dawn l-aħħar snin. Il-pulizija kienet ġiet informata wkoll li l-uffiċjal li kienet qed tgħaddi din l-informazzjoni kienet mara li kellha tpinġija ma' idea. Eventwalment il-pulizija sabu li din l-uffiċjal kienet Xeris Camilleri, fejn eventwalment intalbet ħruġ għal mandat ta' tfittxija u fit-18 ta' Novembru ta' din is-sena Camilleri ġiet arrestata u saret tfittxija fuq il-mobile tagħha. Fl-istqarrija Camilleri kienet ċaħdet l-allegazzjoni u ingħatat il-police bail. Mill-extraction tal-mobile irriżulta li l-imputata kienet għaddiet informazzjoni dwar operazzjonijiet tal-pulizija lil persuni terzi. Il-prosekuzzjoni spjegat kif fil-21 ta' Novembru waqt arrest li saret fuq persuna fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta eżatt malli waslet Malta. Fil-mobile ta' din il-persuna instabet iktar informazzjoni li ngħatat mill-imputat. Xeris Camilleri wieġbet mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrija filwaqt li d-difiża ma kontestax l-arrest u ma talbitx għal ħelsin mill-arrest. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-avukat Marija Francesca Spitieri u l-avukat Kevin Valletta mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, l-Ispettur Kristina Zelija u Lajdin Zammit għall-Kummissarju tal-Pulizija. Għall-akkużata dieru l-avukat Arthur Azzopardi u l-avukat Frank Tabone.